il-Partit Nazzjonalista llum permezz tal-grupp parlamentari tiegħu u aktar tard permezz tal-Kumitat Eżekuttiv adotta pożizzjoni illi lest illi jivvota fil-Parlament favur il-liġi dwar l-Unjonijiet Ċivili. Din hija deċiżjoni li tibgħat messaġġ ċar tal-Partit Nazzjonalista illi aħna nirrikonoxxu illi s-soċjetà tagħna tinkludi wkoll komunità ta' persuni gay illi huma parti mis-soċjetà tagħna u allura aħna lesti illi naqblu ma' liġi illi tirregola ir-relazzjonijiet bejniethom. U llum il-Partit Nazzjonalista qed jibgħat messaġġ ċar. Il-bib tal-Partit Nazzjonalista huwa miftuħ għal persuni gay. Illi meta niġu għal fażi fil-Parlament fejn isiru l-emendi, impoġġu l-emendi tagħna wkoll biex anki nuru xi ħsibiet għandna fuq il-liġi illi ġiet proposta għaliex wara kollox il-liġi li qiegħed jipproponi il-Gvern qiegħed jipproponiha u aħna fejn għandna dubji, fejn għandna mistoqsijiet lesti illi impoġġu emendi. Anki biex nuru li hemm differenza wkoll bejn żwieġ u unjoni ċivili. Fil-femma tagħna hemm differenza u jien nittama illi il-Gvern ikun miftuħ biex nilħu konsens dwar dawn l-emendi ħalli idealment ikun hemm appoġġ unanimu fil-Parlament dwar din il-liġi. Sa dik sta l-Gvern illi jara kux lest ikun miftuħ għal dan il-konsens. Għal-punt ta' tluq huwa dan. Hemm komunità ta' persuni gay fis-soċjetà tagħna. Inutli nippretendu li din il-komunità ma teżistix. Jista' jkun illi t-tifel tiegħek jew it-tifla tiegħek hija fosthom. U allura inti ma tridx illi l-Parlament tiegħek jgħaddi liġi biex ir-relazzjoni li t-tifel jew it-tifla jew xi ħadd jiġi minnek għandu tkun rikonoxxuta u jkollu drittijiet bħalma jkollu obbligi u mhux qishom injorati. U l-pożizzjoni hi u għalhekk jiena sodisfatt anzi ngħid gburi biha illi l-Partit Nazzjonalista qiegħed jibgħat messaġġ ċar. Isma' il-bib tagħna huwa miftuħ għall-komunità gay, aħna nirrikonoxxuha.